L-Oppożizzjoni Nazzjonalista ppreżentat abbozz ta' liġi lill iskrivant tal-Kamra fejn qed jiġi propost tibdil fil-liġi u fil-Kostituzzjoni dwar il-mod kif għandu jibda jinħatar il-Kummissarju tal-Pulizija. Il-Partit Nazzjonalista ilu jisħaq għal diversi xhur li wasal iż-żmien li l-ħatra u tneħħija ta' Kummissarju tal-Pulizija għandhom jibdew isiru bl-approvazzjoni ta' 2/3 tal-Kamra tad-Deputati. Din il-proposta qed issir għax issa u aktar minn evidenti li s-sistema preżenti qed tiġi abbużata mill-Gvern b'nies inkompetenti jmexxu l-korp li spiċċaw pupazzi fidejn il-Prim Ministru li nominhom. L-aktar eżempju lampanti ta' dan l-abbuż kien il-ħatra tal-Kummissarju Lawrence Kutajjar li issa donnu u aċċettat minn kulħadd anke mill-Prim Ministru tal-lum li kien inkompetenti u li wera diversi nuqqasijiet fosthom fil-każ tal-assassinju tal-ġurnalista Defni Caruana Galizja. Il-Partit Nazzjonalista qal li jemmen li issa saret ħsara biżżejjed lil pajjiż u għalhekk wasal iż-żmien li tinbidel il-liġi. Il-Partit Nazzjonalista appella lil Prim Ministru Robert Abela biex issa mill-kliem sabiħ jgħaddi għal fatti u jara li din il-proposta tal-Partit Nazzjonalista tiġi approvata mill-Parlament Malti fl-iqsar żmien possibbli. Kif intqal fi stqarrija maħruġa mill-Partit Nazzjonalista, l-Oppożizzjoni lesta tiddiskuti dan l-abbozz ta' liġi anke l-ġimgħa d-dieħla stess. L-abbozz kien iffirmat mill-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija, mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Agius u minn deputati Jason Azzopardi, Beppe Fenekadami, Chris Said, Karel Aquilina u Robert Kutajjar.